Tarif tal-Bank Ċentrali juri li s-sena li għaddiet żdied bratta qawwija ħafna tfaddil tal-familji fil-Banek Maltin. Fil-fatt il-flus infadla mal-Banek Maltin fl-2014 laħqu 831 miljun euro, żieda ta' 10% fuq is-sena 2013. Dan wassal biex għall-ewwel darba d-depożiti tal-familji ma' banek lokali qabżu l-figura rekord ta' 9 biljun euro. Din iż-żieda sostanzjali fit-tfaddil seħħet f'sena li fiha kien hemm ukoll żieda qawwija fil-konsum. Iċ-ċifri tal-Bank Ċentrali juru li mill-ewwel xahar tal-amministrazzjoni preżenti it-tfaddil tal-familji Maltin u Għawċin żdied b'1.3 biljun euro. B'kuntrast matul il-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti, it-tfaddil tal-familji Maltin u Għawċin kien żdied b'1.1 biljun euro biss. Dan ifisser li f'inqas minn sentejn il-familji diġà fadlu 21% aktar billi kienu fadlu bejn l-2008 u l-2013. Fi stqarrija dwar dawn iċ-ċifri il-Gvern qal li jemmen li għad fadal ħafna potenzjal ekonomiku f'pajjiżna u fix-xhur li ġejjin se jkompli jsaħħaħ il-ħidma biex it-tkabbir ekonomiku jissokta. Għaldaqstant il-Gvern temm jgħid li se jkompli jwettaq miżuri li jgħinu lill-familji bħal traħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, it-traħis fil-prezz tal-fjuwil, it-tnaqqis fir-rati tat-taxxa fuq id-dħul u child care b'xejn.